għax aħna nirrispettaw il-professjoni tal-għalliema, fil-liġi li qed nipproponu qed inneħħu il-poter lill-Ministru li nkun jien li nagħti l-warrants lill-għalliema. Jien nista' llum kif il-liġi kif inhi llum, jien nista' naqbad u nagħti l-warrants lill-għalliema, anke jekk persuna ma jkollix il-kwalifiċi bħal persuna kwalifikata. Il-liġi tal-lum tagħtini lili l-poter li nagħmel hekk. Jiena dik il-poter qatt mużajtu u biex żgur ma jintużax qed inneħħih mill-liġi li qed nipproponu. L-appell tiegħi hu li l-ħajja tal-edukaturi hija biżżejjed diffiċli fil-ħajja tal-lum, fil-ħajja tagħhom tal-klassi ta' kuljum. Ejja ma nagħmluhomx iżjed diffiċli billi inġennuhom li hawn xi ħadd li għandu l-ħsieb li jneħħilhom il-warrant. Li għax dan meta qed tgħidlek tneħħilek il-warrant, qed beżżak li se noqtlok bil-ġuħ. Aħna il-warrant iridu nsaħħuha anke bl-iżvilupp professjonali kontinwu li iffirmajna flimkien anke fuq l-aħħar ftehim settorjali mal-għalliema u jiena qed nagħmilha ċara li jekk hemm xi ħaġa fil-liġi li għandna bżonn nispjegaw u niċċaraw, nispjegawha u niċċarawha, jekk hemm xi ħaġa li tista' tinkiteb b'mod aħjar biex intejbu l-proposta li hemm, jiena difetti għandi, però naħseb li m'iniex bniedem superf waqqas għandi rasi jibsa. Jiġifieri jekk hemm affarijiet li hemm bżonn niċċaraw, li hemm bżonn intejbu, m'għandna l-ebda problema x'aħna x-xewqa tagħna hi li l-edukazzjoni nsaħħuha